Hekk kif l-emenda tas Soċjalisti Ewropej li miegħu affiljat il-Partit Laburista m'għaddietx biżbrix hekk kif kien hemm parità ta' 327 vot favur u ieħor kontra, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara tħassib tiegħu għar-riperkussjonijiet li setgħet iġġib din l-emenda fuq reputazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna. Adrian Delija f'reazzjoni f'kumment ma' Net News qal li kieku għadda dan il-vot il-mozzjoni kienet ixxejjen ħidma ta' 30 sena ta' diversi gvernijiet nazzjonalisti u laburisti li għamlu minn kollox biex jipproteġu u jsaħħu s-servizzi finanzjarji f'Malta li ma' servizzi kellhom u għandhom reputazzjoni eċċellenti. Vot mod ieħor kienet toħloq problema kbira għaliex is-settur jimpjega eluf ta' żgħażagħ professjonisti Maltin u jsostni l-ekonomija tagħna. Is-Soċjalisti Ewropej rridu li Malta tiġi dikjarata tax haven. Dan ifisser li dan is-settur pratikament jikrolla. Adrian Delija ringrazzja lis-sitt MPs Maltin li salvaw dan il-vot. Il-Maltin fuq din naqdu, importanti li ninaqdu għax jekk Malta ma tingħaqx biex tissalvagwardja l-pożizzjoni tagħna u reputazzjoni ta' pajjiżna, allura jkollna problemi kbar. Però partikolarment ukoll nixtieq nirringrazzja lill-MPs tagħna li għamlu ħidma kbira fl-aħħar ġranet u l-input tagħhom kien kruċjali. Għalhekk reġgħetenna dan ir-ringrazzjament għall-ħidma kruċjali tagħhom f'pajjiżna. Minn hawn nixtieq nirringrazzja David Kaza, nixtieq nirringrazzja Roberta Mezzola, nixtieq nirringrazzja Francis Zammid Demek għax-xogħol kbir li għamlu fl-aħħar jumejn biex salvaw is-settur finanzjarju Malti. Fuq hekk qed nitkellmu, m'aħniex qed nitkellmu fuq politika hawn, qed nitkellmu fuq settur finanzjarju li pratikament jagħti lejxin il-eluf u eluf ta' ħaddiema professjonisti żgħażagħ Maltin. U hekk kif kien fit-triqtu għall-ewwel summit tiegħu tal-mexxija tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussell, il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqarr l-aspettattivi tiegħu għal dan is-summit. Importanti li nifhmu, da mhux sempliċement sejr in Brussels biex inkunu morna minna dan is-summit laqgħat u meetings. Kieku m'għandniex din il-pożizzjoni, kieku m'għandniex dawn l-opportunitajiet, kieku m'għandniex dawn il-ħbieb fl-Ewropa, kieku llum dak il-vot konna nitilfuh. Huwa qal li sejjer hemm biħġaru biex jiddialoga u jsaħħaħ il-ħbiberija Maltija mal-mexxija tal-Partit Popolari Ewropew. Intant fuq Twitter, il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal ħidma kruċjali tal-MPs nazzjonalisti u li issa aktar minn qatt qabel neħtieġu li niddefendu lil Malta.